Kif żvelat minn one.com.mt is-Sibt, il-ħadd membri tal-hekk imsejħa soċjetà ċivili u Occupy Justice inġabru għal protesta oħra. Protesta li fiha fost oħrajn saħqu li jridu li f'pajjiżna titneħħa l-korruzzjoni, isseħħ ġustizzja l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u li huma affiljati mal-ebda partit politiku. Però kienet ovvja il-preżenza ta' esponenti ewlenin tal-oppożizzjoni. Fil-waqt li wħud kien jinteressom aktar ix-xogħol tal-ġurnalist u camera person ta' One. Ġurnalist jipprovoka tal-astra. Tal-ħaġa, fuq. Mbagħad jgħidu li provokajna jew aħna da. Low life. Baqgħu l-istess ma nbidlux. Baqgħu l-istess ma nbidlux. Għajdila, tiġi tagħmel Vox Pop illum ma daw in-nies. Tista' ġibni ta' fuq it-television ma dik xinfit ta' xejn. Jiena subajja dritt. Għajdila tiġi l-Nikol tagħmel Vox Pop. Intant tal-Occupy Justice qalu li l-billboards li tneħħewlhom kellhom permess għalihom. Kontratti ġew iffirmati, l-invoices u t-taxxi ġew mħallsa kollha u kellna garanzija bil-miktub li l-billboards kellhom il-permessi neċessarji. Però fi stqarrija l-awtorità tal-ippjanar tenniet li l-billboards imneħħija l-ġimgħa kienu kollha illegali u l-istidin tagħhom ilhom notifikati x-xhur biex ineħħuhom. Billboards li wħud minnhom saħansitra kienu qed jieħdu l-elettriku b'mod illegali. Għaldaqstant, saħqet l-awtorità tal-ippjanar li stqarrija ta' Occupy Justice li l-billboards li tneħħewlhom kienu legali hija għal kollox falsa. U fakret kif ma kinux biss il-billboards tagħhom li tneħħew. Billboards li l-kol kienu nataw notifika minn ferm qabel twaħħal il-messaġġ ta' dan il-grupp.